id-di u d-do. Dawn kienu żewġ bastimenti żgħar li dejjem kienu jbaħru flimkien. Biex nibqgħu fuq it-tema marittima, Baħri tal-Arbanja, Baħri tal-Bnazzi qatt ma ġarrab xejn. Dawn huma kollha kliem li nibtu minn tradizzjonijiet fl-ilsien tagħna. Fil-librerija tal-Fakultà tal-Arti fih dan l-Università ta' Malta, il-gwida għat-turisti Martin Morana għamel taħdita dwar espressjonijiet fil-Malti. Din it-taħdita ġiet organizzata mid-Dipartiment tal-Malti fih dan il-Fakultà tal-Arti u saret bħala parti mill-proġett fuq it-tradizzjoni orali. Fost l-oħrajn issemma kif il-kelma pastas fl-antik kienet tirreferi għal travu li jerfa' travi oħra. Jaħseb għal xawwatu hija espressjoni oħra fil-Malti u din ġejja mill-fatt li xawwatu tfisser ftira rqiqa li tidħol fil-forn mimli sħana. Morana u jispjega quddiem numru ta' nies li ssaħru bl-interessi li tqanqal miżbuħija tal-lingwa tagħna saħa illi ħajbu ġejja minn tifsira ta' xi ħadd li jimxi fuq erba' patrabi. Saħaq li biż-żmien din evolviet u ħajbu llum hija kelma assoċjata ma' xi ħadd imħarbat jew żmattat. Forsi l-aktar espressjoni li ġibdet l-interess kienet Beati Pawli. B'Morana jispjega kif l-influenza minn Sqallija daħlet din l-espressjoni fil-miklem Malti. U jirreferi għad-dizzjonarju ta' missier l-ilsien Malti, jiġifieri Michel Anton Vassalli, Morana saħa illi Beati Pawli kienet setta leġġendarja li aktarx kienet tiltaqa' bil-moħbi taħt l-art fil-belt ta' Palermo. Spjega li Beati Pawli espressjoni li fiha konjutazzjoni kemm waħda negattiva iżda anki pożittiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.